Inselmilkom. Xtaqt naqsam ftit ħsibijiet magħkom f'din l-okkażjoni ta' Jum il-Mara. Jum il-Mara jagħtina l-okkażjoni biex niċċelebraw it-tant kontribuzzjonijiet li l-bniet u n-nisa jagħmlu fil-komunitajiet tagħna u fis-soċjetà Maltija. Iżda wkoll dil-ġurnata hija okkażjoni importanti biex naraw fejn wasalna. U x'inhuma l-isfidi li għadhom qed jiffaċċjaw in-nisa u l-bniet f'pajjiżna. Liema sfidi qed jaffettwaw ħażin lill-familji u lis-soċjetà tagħna. Għad għandna diversi kwistjonijiet li rridu nindirizzaw, bħal pereżempju l-vjolenza b'bażi tal-ġeneru, ir-rappreżentanza inekwa tan-nisa fil-qasam ekonomiku, in-nuqqas tal-parteċipazzjoni sħiħa tan-nisa fil-politika u tmexxija pubblika, u l-ħtieġa tal-bidla fil-mentalità biex ikollna kultura ta' ugwaljanza, ta' ekwità u ta' inklużjoni. L-empowerment tan-nisa u tal-bniet u l-bżonn ta' ekwità fil-Gżejjer Maltin kienu fiċ-ċentru ta' ħafna mix-xogħol li għamilna matul din il-Presidenza. Gburja bil-fatt li rnexxilna nġibu flimkien l-għaqdiet tan-nisa f'pajjiżna fuq pjattaforma waħda u li sejjaħnilha Empower. Din l-inizjattiva qed iġġi flimkien għadd tan-nisa biex jiddiskutu kwistjonijiet u sfidi ta' importanza fil-ħajja tan-nisa. Dawn l-għaqdiet qed jipprovdu appoġġ lil xulxin u opportunitajiet ta' mentorship għal nisa żgħażagħ biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Għandna ħafna nisa ħirġin mill-universitajiet, nisa kapaċissimi jagħmlu kull tip ta' xogħol, imma mhumiex qed jaslu fil-ħajja tax-xogħol fejn imorru dan in-nisa. Waħda mill-ikbar ostakli li qed isibu dawn in-nisa hija l-kultura li għandna li l-familja hija r-responsabbiltà tal-mara biss. Toħdinix ħażin, il-familja hija waħda mill-isbaħ ħaġa li għandna fis-soċjetà tagħna. Però li trobbija ta' tfal, li nieħdu ħsieb l-anzjani tagħna, dan huwa xogħol li l-koppja bħala koppja jridu jagħmlu flimkien. U meta fl-aħħar niddeċidu li dan ix-xogħol irid isir bejnietna, hemmhekk biss nkunu ugwali li nistgħu nimxu fil-ħajja tax-xogħol flimkien. F'Malta hawn nisa daqskemm hawn irġiel. Madankollu dan mhux rifless fil-post fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet taċ-ċittadini Maltin, jiġifieri fil-Parlament. F'pajjiż demokratiku bħal Malta, dan huwa deficit demokratiku qawwi ħafna li aħna nħossu li għandna bżonn nindirizzawh kemm jista' jkun malajr. Għalkemm ilna 70 sena li ħadna dritt tal-vot u dritt li mara tirrappreżenta liċ-ċittadini Maltin fil-Parlament, bqajna mwaħħlin f'dawn is-70 sena bejn 10 u 14% ta' rappreżentazzjoni. Il-ħajjiet tal-irġiel u tan-nisa huma differenti. Għalhekk l-esperjenzi tagħhom huma differenti u għalhekk jistgħu jagħtu differenza fid-deċiżjonijiet li jittieħdu fil-Parlament. Għalhekk aħna naħsbu illi l-politika għandha bżonn in-nisa. Impenn ieħor konkret li tħallna li f'din il-Presidenza kien l-appoġġ li tajna li twaqqif Malta ta' Osservatorju Ewropew dwar il-femiċidju. Jiġifieri l-qtil ta' mara sempliċiment ta' xi mara. U tassew ta' sodisfazzjon li l-Università ta' Malta appoġġjat dall-Osservatorju Ewropew u provdit saħansitra l-infrastruttura meħtieġa biex isir il-monitoraġġ u l-ġbir ta' informazzjoni li hemm bżonn dwar il-femiċidju u l-vjolenza bbażi tal-ġeneru f'Malta, fil-Mediterran u anke fl-Unjoni Ewropea. Jien nemmen li twaqqif ta' dan l-Osservatorju Ewropew se jagħti kontribut importanti fil-ġlieda kontra r-reat kriminali tal-femiċidju. Fil-Jum Internazzjonali tal-Mara niċċelebraw il-kisbiet soċjali, ekonomiċi, kulturali, politiċi tal-mara. Huwa importanti u sew illi nagħmlu dan. Dan il-jum huwa wkoll dwar is-solidarjetà u l-azzjoni. Irridu nimxu il-qudiem flimkien u nassiguraw li ma nħallu l-ebda mara warajna. Madankollu, kuljum nisa jaqgħu vittmi tal-femiċidju. Kif nistgħu nimxu l-qudiem bħala nisa, bħala soċjetà, meta qatt għandna nisa li qegħdin jiġu maqtula għax huma nisa? Kif nistgħu noqogħdu ma nagħmlu xejn? Ma nistgħux. Irridu naħdmu flimkien, irridu nużaw il-kisbiet li għamilna biex nassiguraw illi lanqas mara waħda oħra tmut sempliċement għax hija mara. Jien konvinta li hemm ħafna aktar xisir bħala nazzjon biex nassiguraw li n-nisa jingħataw
il-viżibilità meħtieġa f'kull sitwazzjoni u nwieġbu fil-ħin għall-isfidi li qed jiffaċċjaw. Permezz tal-Presidenza rnexxielna wkoll nagħtu l-appoġġ lill-organizzazzjoni ċivili li jaħdmu fil-qasam tal-vjolenza domestika. Ħdimna wkoll mirqrib mal-vittmi u dawk li rnexxielhom joħorġu miċ-ċirku vizzjuż tal-vjolenza. Indikaturi pubblikati mill-Kummissjoni Ewropea qed jgħidulna li waħda minn kull 3 nisa fl-Unjoni Ewropea huma vittmi ta' vjolenza fiżika u jew sesswali sa mill-età ta' 15-il sena. Jeħtieġ li nwieġbu b'aktar saħħa għal dawn is-sitwazzjonijiet traumatiċi għaliex il-bniet u n-nisa li qed jgħixu f'dawn is-sitwazzjonijiet jeħtieġu l-attenzjoni u l-kura tagħna bl-aktar mod urġenti. Nistennew li jkun hemm ġustizzja aħjar għal nisa li għaddejjin mill-vjolenza domestika u vjolenza b'bażi ta' ġeneru. Lil dik il-mara li għaddejja minn żmien ta' tbatija ngħidula m'hemmx għalfejn tibqa' waħdek, fittex l-għajnuna. Għaddek ma tafx kemm inti reżiljenti. M'hemmx għalfejn tibsa, fittex l-għajnuna. Fuq kollox nemmen li huwa essenzjali li naħdmu biex inbidlu l-attitudni, l-imġieba u l-kultura patriarkali li sfortunatament għadha teżisti fis-soċjetà tagħna u li qed iċċaħħad id-dinjità sħiħa lil tant bniet u nisa fostna. Jeħtieġ li jkollna aktar kampanji ta' għarfien, aktar azzjoni fuq livell komunitarju u programmi edukattivi għat-tfal u għall-adulti biex inbidlu l-kultura patriarkali li qed tfixkel il-kultura ġusta ta' ugwaljanza, ta' ekwità, ta' inklużjoni u ta' paċi. U għalhekk li tul il-presidenza tiegħi ippromovejna l-parteċipazzjoni attiva ta' tfal u ta' żgħażagħ tagħna biex ikunu attivisti mill-lum għall-ugwaljanza, għall-ekwità, għall-inklużjoni u għall-paċi. Bħala soċjetà, irridu nkomplu naħdmu sabiex noħolqu spazji ugwali u għarfien dwar il-valur li tħaddan il-mara fis-soċjetà. Il-mara kienet għadha u tibqa' pilastru sod fis-soċjetà tagħna. Aħna bħala tfal, bħala bniet fil-Kunsil ta' tfal u żgħażagħ fi ħdan il-Fondazzjoni tal-President, aħna xieda tal-importanza li l-bniet tagħna għandna nagħtuhom vuċi li hija tagħhom bidritt. Jum il-mara hija l-ġurnata ddedikata biex aħna niċċelebraw flimkien kull mara minn kull qasam tas-soċjetà. Illum niċċelebraw is-saħħa tal-mara, il-kontribuzzjoni kif ukoll il-vuċi tal-mara f'kull settur, kemm soċjali, ekonomiku, kulturali u politiku. Il-mara għandha dritt tkun fejn tixtieqi, f'kull irwol li tiddeċidi hi. Hi għandha dritt li tiġi trattata bħala individu ugwali bħal kulħadd. Għalhekk huwa importanti li nkomplu naħdmu flimkien sabiex nagħlqu u nelbu il-gender pay gap. Fjum il-mara ejjew niċċelebraw il-mara fl-unur tal-kontribuzzjoni rimarkabbli li tagħti lis-soċjetà tagħna. Ejjew nżidu l-għarfien fuq l-importanza tal-mara f'kull aspett għax wara kollox il-mara hija l-qofol tal-eżistenza tagħna. In-natura tat lill-mara l-irwol li tibni familja u s-seta li tikseb dak kollu li tixtieqi għall-familja tagħha u għalija. Għalhekk il-mara jrid ikollha post importanti fis-soċjetà, fit-tmexxija u fl-iżvilupp tad-dinja. Ejjew nagħtuha l-valur li jxirqilha u l-opportunità li teleb kull stereotip għax irridu nifhmu li l-futur huwa fidejn il-mara. Jum il-mara huwa avveniment importanti fil-kalendarju nazzjonali tagħna biex ifakkarna fuq il-valuri tar-rispett, tal-ugwaljanza, tal-ekwità u tal-inklużjoni. Dawn huma valuri essenzjali biex inkomplu niżviluppaw bħala pajjiż Repubblikan u Demokratiku. Fuq kollox jeħtieġ li permezz ta' din l-okkażjoni inwasslu messaġġ ta' tama billi nħeġġu biex in-nisa u l-irġiel, il-bniet u s-subien jaħdmu aktar flimkien. Ħalli jkollna soċjetà li tirrifletti il-valuri tal-ugwaljanza, tal-ekwità, tal-inklużjoni u tal-paċi. Dan huma l-valuri li huma fil-qalba ta' drittijiet umani universali kif ukoll tal-Kostituzzjoni Repubblikana tagħna. Ejjew naħdmu l-koll bħala poplu biex dawn il-valuri essenzjali inkomplu nsaħħuhom u jibqgħu fil-qalba tal-Kostituzzjoni li rridu nirriformaw biex tkun aktar relevanti għas-seklu 21.